F'atmosfera maġika sajfija għal pistiġar tal-Buskett se jittella 12 darba l-kunċert Rock in the Forest, kunċert ta' 3 sigħat li l-ħ minnu ta' kull sena imur għal għaqda mhux governattiva. Din is-sena l-NGO li ħan issapportjaw kulħadd m'għandix bżonn ta' introduzzjoni hija l-Inspire. L-Inspire jagħmlu ħafna xogħol għan-nies li ta' abiltajiet differenti u l-familji tagħhom ukoll support minna edukattiv, terapeutiku u anki tipi differenti ta' support bażikament. Il-mużika se tvarja mis-snin 70 sa mużika aktar reċenti, siltiet li jafuhom in-nies fosthom ta' artisti u bands bħal Ozzy Osbourne, Guns N' Roses u Green Day. Għal Rock in the Forest tingħaqad band apposta magħmula minn 13-il persuna. Għanna 5 kantanti li nieħdu sem kull sena, flimkien ukoll għanna kantanta speċjali li hija Tea Aquilina li bħal kull sena dejjem ikonna mistieden speċjali u dis-sena għażilna lil Tea. Il-komplement tal-band huma mużiċisti ġifieri jvarjaw minn għandna żewġ drummers, gitarristi, bassist, keyboardist u il-mużiċisti fil-verità u l-kantanti kollha ġejjin minn mixjiet differenti tal-ħajja, minn bands differenti lokali. Rock in the Forest jittella fl-jiem li ġejjin